Fl-intervent tiegħu waqt laqgħa tal-ġnus Magħquda fi New York dwar ir-reżistenza tal-mikrobi kontra l-antibiotiċi, il-Ministru tas-Saħħa u l-Anzjanità Tiva Joe Etienne Abela enfasizza fuq l-importanza li jsir aktar investiment f'mediċina innovattiva. Ir-reżistenza tal-mikrobi kontra l-antibiotiċi magħrufa aħjar bħala AMR hija tema prinċipali li ġiet diskussa wkoll f'dawn il-laqgħat fl-Istati Uniti tal-Amerika fejn qed tattendi delegazzjoni għolja Maltija. Kien hawn fejn il-Ministru Abela spjega ta' dan it-terminu. L-AMR tfisser antibiotic resistant bacteria, ġifieri inti għandek mikrobi li jidraw l-antibiotiċi. Imbagħad jekk jimrat xi ħadd b'dawn il-mikrobi ma jkollniex antibiotiċi biex nittritjaw il dak il-pazjent. Din hija xi ħaġa serja. Ir-raġuni hi li fid-dinja persuna kull 3 minuti titlef ħajjitha imħabba dawn il-mikrobi. Iżjed minn hekk il-Ministru qal li jkun aktar għaqli wkoll li pajjiżi kbar minflok jonfqu triljuni ta' flus f'armamenti ġodda jinvestuhom biex titjieb il-provista tal-ikel u l-ilma nadif f'pajjiżi li huma l-inqas żviluppati. Is-suġġeriment tagħna bħala pajjiż kien li iva id-dinja trid taraf li din hija problema. Għandek pajjiżi li qed jonfqu triljuni ta' dollari f'armamenti ġodda, armamenti innovattivi. Mhux aħjar dawn il-pajjiżi jonfqu dan it-tip ta' budget għal ġid tal-umanità biex nikkombattu din il-problema biex ikollna antibiotiċi ġodda flok armamenti ġodda, ġifieri aħna qegħdin minn fuq quddiem li nixprunaw nimbuttaw dawn l-isforzi. Għax din xi ħaġa li ma tħarrix lejn uċuħ, ġifieri abjad iswed sinjuru fqir meta tinqala din il-problema mhix ħataħfirilek. Fil-laqgħa Malta flimkien mal-pajjiż tal-Karibew il-Barbados irċevew bosta tifħir u ringrazzjament fuq dikjarazzjoni li hija pedament sod għal miri tas snin li ġejjin. Din hija declaration politika li ħadmu imbuttaw ħafna biex issir il-Barbados u l-istat tagħna, l-istat ta' Malta. Ġifieri din id-dikjarazzjoni għamlet il-pedament ta' issa it-targets li rridu notjenu fis-snin li ġejjin. Ħanerġa' ngħid, kundizzjoni li għandha potenzjal li toqtol ħafna persuni tista' tgħid bla bżonn, ġifieri huwa importanti li kulħadd imitton huwa x-xogħol meta ngħid kulħadd il-pajjiżi kollha flimkien. Malta waħedha ma tistax tagħmel differenza.